Żvilupp propost f'Ħal-Qormi mill-benefattur tal-Partit Nazzjonalista Zarem Vassallo l-ħamis se jkun approvat mill-Bord tal-Meba f'seduta speċjali. Il-ħsieb huwa li dan il-proġett jimxi malajr kemm jista' jkun qabel l-elezzjoni ġenerali minkejja nuqqasijiet serji. L-iżvilupp jitratta bini kummerċjali li se jkun qed isir minflok il-birrerija tal-Lavimraw f'Ħal-Qormi, bini mibni għal skopijiet industrijali. Il-kellim il-laburista li pjanar Rodrik Galdes jgħid li dan il-każ juri biċ-ċar kemm il-Meba ma timxix ma' kulħadd l-istess u kif ma' Gonzi PN mhux kulħadd igawdi mill-istess trattament. Galdes jgħid li huwa mifhum li l-iżvilupp ma jissodisfax il-kriterji ta' parkeġġ meħtieġ għal żvilupp bħal dan. Iżid li Transport Malta mingħajr konsultazzjoni pubblika qed tagħti il-kunsens tagħha minn wara dar kulħadd biex talloka parkeġġ pubbliku fil-Park and Ride għall-użu ta' dan l-iżvilupp. U meta regolamenti jgħidu li l-parkeġġ irid ikun provdut mill-applikant fuq is-sit innifsu. Galdes jgħid li f'dawn l-inħawi magħrufa bħala tal-erba' qaddisin diġà hemm problema serja ta' konġestjoni ta' traffiku. Bl-istudji dwar l-impatt ta' traffiku juru li din il-problema se tkompli tiggrava bl-iżvilupp propost. Għal dan l-iżvilupp propost minn Zarem Vassallo ma ntalabx Retail Impact Assessment kif isir f'applikazzjonijiet simili ta' dan il-kobor. Galdes jgħid ukoll li b'mod stramp il-Meba neħħiet il-kriterji li talbet għal applikazzjonijiet oħra. Waqt li jisħaq li l-Partit Laburista mhuwiex kontra żviluppi bħal dawn, Galdes qal li ma jistax jaċċetta li jiġu ignorati issues ta' pjanar biex l-iżvilupp ikun approvat malajr kemm jista' jkun. Rodrik Galdes iddikjara li jekk il-Meba mhix se taqdi l-funzjoni tagħha, il-Partit Laburista se jkun qed jivvota kontra din l-applikazzjoni.